Bħal dejjem aħbar li tista' ma tidirx sabiħa l-Partit Nazzjonalista jkun tal-ewwel jipprova jonfoħha iżda bħal ħafna drabi oħrajn malajr jirriżulta li jkun qed jibni l-kampanji tiegħu fuq il-qerq. Din id-darba kienet kumpanija tal-gaming li kitbitu wara li ntqal li se tagħlaq il-bibien tagħha. Nhar l-erba' Net News qal l-informazzjoni li waslet għand l-istess Kamra tal-Aħbarijiet tindika li l-kumpanija Hero Gaming li topera minn Malta se tagħlaq il-bibien tagħha tant li bħalissa għaddejja minn proċess fejn qed tkeċċi lil ħaddiema inkluż il-kap eżekuttiv li Maltija. Net News kompla jgħid li jidher li raġuni ta' dan l-eluq huwa li Hero Gaming se tkompli topera minn pajjiż ieħor u fi kliem sempliċi se tkun qed titlaq minn Malta. Iżda ftit sigħat wara wieġbet il-kumpanija nnifisha li qalet li dan mhu minnu xejn u kienet il-kap eżekuttiv li riżenjat. F'risposta ntqal li l-kumpanija Hero Gaming tixtieq tikkjarifika illi kontrarjament għal dak ir-rapportat il-bieraħ, Hero Gaming mhux se tagħlaq il-bibien tagħha u ma kien hemm l-ebda ħaddiema li sfawhom keċċin. Hero Gaming qalu li jinsabu disappuntati bl-artiklu li ma juri ebda rispett lejn l-impjegati li għadhom jaħdmu u se jibqgħu jaħdmu mal-kumpanija. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jipprova jagħti daqqiet lis-settur tal-gaming. Wara li pajjiżna daħal fil-Grey List għamel kampanja biex jipprova jiddistabilizza s-settur iżda hekk kif pajjiżna taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela għamel sensiela ta' riformi importanti mhux biss pajjiżna ħareġ mill-Grey List fi żmien rekord iżda dan is-settur kompla jissaħħaħ. Din l-aħħar gidba tal-Partit Nazzjonalista tingħaqad moħrajn li qed ixerred fl-aħħar jiem f'kampanja ta' miżinformazzjoni li intensifikat mal-mument li żdiedet il-kritika fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, inkluż fl-editorjali tal-ġurnali u fost il-partitari nazzjonalisti.